Ex kundistabli tal-Pulizija ma nstabx ħati ta' stupru violenti u aggravat li seħ fis-16 ta' frar tal-2018 u stupru ieħor li seħ fis-7 ta' Marzu tal-istess sena fl-assa tal-Pulizija tal-Imsida. Is-sentenza inħarġet it-tnejn tard wara nofsinhar mill-qorti wara ġuri li kien ilu għaddej mit-tlieta li għadda u l-instema ferba seduti. Fil-verdett tagħha l-imħallef Consuelo Xerri Herrera qalet li dwar it-tieni akkuża dak tar-rest, detenzjoni jew sekwestru kontra l-liġi, il-qorti ma sabitx l-akkużat ħati ta' stupru u għalhekk ma tistax isib l-akkużat ħati ta' sekwestru. Il-qorti sabet l-akkużat ħati ta' raba akkuża t-tieni vittma u għalhekk ikkundannatu sena ħabs sospiża għal sentejn. Dan għaliex dwar it-tieni allegata vittma għamlitha ċara mill-ewwel li hu kien idejjaqa u għalhekk il-qorti fil-waqt li ma sebux ħati ta' fastidju fil-konfront tal-ewwel allegata vittma sabitu ħati għat-tieni każ. Fis-sentenza tagħha l-qorti qalet li sabet l-ewwel allegata vittma mhux kredibbli. Bil-qorti notat ukoll l-imġiba tagħha kif qalet li kienet tibża minnu li se jgħaddi abord iżda mbagħad kienet tbiddel id-duties biex tmur xogħol l-assa fejn kien ikun l-akkużat u qatt ma beżat mill-konsekwenzi. Il-qorti tenniet li l-allegata vittma preferit tibqa' fl-istess xift ma' min wettaq l-allegat stupru u għalhekk sabet l-allegata vittma mhux kredibbli. Fil-qorti kien irremarkat ukoll li għalkemm issemmew ħafna fis-sottomissjonijiet tal-prosekuzzjoni l-ebda waħda mill-allegati vittmi ma tkellmet dwar il-mistħija. L-avukati Angel Vella u Darling Grima mexxew il-prosekuzzjoni fisem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għall-akkużat deru l-avukati Edward Gatt u Franco De Bono. Lara Dimitrovic u Stefani Caruana deru għal-allegati vittmi. Il-każ kien investigat mill-ispettur Joseph Buzuttil u Mark Merċiqa.